Nisselmu għal dina l-intervista ma' tabib Jozi Muscat, kandidat nazjonalista fuq it-tini u t-tielet distrett elettorali. Eh, Dr. Muscat, nisselmu l nir-ingrazzjak tal-għajt l-istadina ta' għana għawnek, xtaqt forsi ovvijament namillek domanda li t kważi u Għara eh, snin niqes mill-Partit Nazjonalista eh, fej kontu kol fil-kamp mediku b-mod sostanzi biex najduwek, kienemż zminu kol fejn anke kellek partijt tijak u kol, xġielek li terġu t-kontesta mal-partijt nazjonalista? Għawdet, bonġu di l u l-semija, l spettatori mela, ftit wara di tela il-partijt laburista fil-gvern, biex najtek jisubiwetu uħor s-sissi ċur, dik n fil-gvern, jikonti ġa etnara, natara minn dejjem ħabba l esperienza al li kelli fil-politika għal għalla ma konċ fil-politika kont interess fiju kont naqra u nifollow ja iġri, nara xin iġri. Do jina bdejt nara ċerti fett li ma kunni xet joġbuni. U għed daw laffarijiet ma jistaw xisiru, daw laffajt ma jisirux, daw ma kontra regoli u li ċertament ximkien daw laffarijiet se jizbruffaw. Is, fil fatt daw b'daw jistaw iktar jizidu u daw l-affajt irregolari li u jina għet għawek maħn s u zgur di għawek s-semmur s-deħlin ġoħajt. U minn dak iż-żmien lawk kont ta’ nintaqa ma' doktor Simon Bozutti. Bdejt niddiskuti diskuti miħaw, bdejt nara u ma' iġriċ u naturalment jina bqajna nintaqaw spis, bqajna nintaqaw regolarment biex najtek kun nid problemi li kienu ed ħirġin. Sa so, kemm hu ħarġet il-problema il tal-Panama u ħarġu għaffajt oħra magħhom u l-iskandlu tal-iskejjel tal-binni tal-li kien fil-Tom Rose u għaffajt li ovvjament kien jider li dawna se jagħmlu ħafna ħsara lil pajjiż. Inab in diskuti ma' Dr. Simon Bozottin u naturalment kif nafu issa sploda kollox qegħdin naraw li ħafna nies implikati. U jitnaraw li sfortunatament kastidja li qabel għalija kien simbolu ta, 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 tal-kobor ta, Malta, illa li ma kena, qat ma kena, ġo Kastilja nis li kellom del li kien jinxtam ħazin. U naturalment, meta bdejt nara dan kollu, jina ħassajt li kelli fid-dover tijaj, ħassajt id-dover jajatli biex jina nerġa semi ħalli nerġaw inna fu Kastilja u il-pajis ma jaqpax diħer ġo l-problemi li ċiġa daħal u naturalment li ridu zmi biex nħorġu minnom u u naturalment li jina nati il-kontribut tijaj għal-sejħa li ta' dr. Buzuttin biex nitħoġo moviment ġo partijt nazjonalista biex aħna nerġaw impodġu li l-Malta fit-tri ta' s-sowa, fit-tri ta' ġustizja u fit-tri tal-verita. Grazzi tal ewel intervent tijak, Għawzi, nistaw nduru kol issa għal-kandidatura tijak. Ovvjament jilak xisnini għess mill-politika attiva, pero bħala tabib bdejjem b'kontat kontat man Għawnek fil distretti li s inti, ovvjament inti taftajjeb x-tip ta-challenges hawn f-dawna distretti kif qed tħossok bdej tal-kampanja x'inhu l-feedback tan-nies li Naturalment jina ħriċtart fil-kampanja ġifieri naturalment għandi żvantaġġ kbir ma' sħabi, però ma importax ilha li ċina ħriġt biex nati semi lil Malta. Ġifieri na semi li intiħ l Malta u l distrett Kifet li kiena kont niddiskuti ma' Dr. Simon Bozotif fuq il-problemi ta' daw in-naħat, kont niddiskuti miegħu xemżon nisir, U meta konna din nitkelmu jekk jien noħroġ jew le jingħatlu jekk inti naturalment vera jinteressak l-iżvilupp tan n ta' ta' Malta, jina, n ta' Malta u għal qalbi ħafna, inħobb in-nies, trabbejt magħhom, ħdimt magħhom, entom, ma ġara xejn billi hemm min ma jaqbilx miegħek għandu dritt Ġifiri, nir-rispettom xorta wahda, u mita jiridu jistow jġu jkelmuni, nil-axom dejatnej, nej kif naturalment din dejem il-għajt il u l-passat jgħaj jafu. U naturalment jina sa jgħat emmek ma partit Nazjonalista, u naturalment il-lex il-weda tijaj li n-nis ta' daw il-naħat ta' Malta, ta' t u ta' t-tillet distret, u għal jina ħajti u l-ħin tijaj, biex jina mux bis nejnhom personalment, imma biex ntijom dak li u li jutaxom, mux karita, pero il-dak li nishtiqin u li barra li jina nara li l-individu u nejnu, kifdeja ma milt, jina nishtiq nara l-saut il xata isfe ta' malta jizviluppa mod totalment differenti min li konna nafuħ. Għaw nek ġonna ta' l-għanna l-ukandi, la għanna gaming companies li ġu għawnek, la għanna businesses li ftħu għawnek bar, bħalna l oħra ta' Malta, u jina għos li għawnek għanna nis intelligenti, għanna nis kapaci, għanna nis ħawtila, u jekk għanna dawn in nis Intu għom l-opportunita, intu għom l-edukazzjoni li għandhom zom biex jolaw il-fuq, norru għom kif jgħamlu biznis, nalmu għom kif jgħamlu biznis biex ikunu proprietari tal-biznis ta, taħħom, mux sempliċment jem karita biex kwiti, intu għom xaġa għa zaħira għalli jodu kwiti, jiena li l-sawt nkunu in għam intilom, jow nkunu għam um, uh, biex najtek proġett verament tajjeb, għax li nishtiq jiena għu nollu il-level tal-ejxin tal-ħajja tal-nista daw innaħat, Allura daw n nistan daw il ħajja iktar komda u iktar sabiħa u naturalment iktar kontenta. Nġu għal-proposti tal-Partit Nazjonalista. Tu hemm diversi proposti fil-kamp soċjali, fil-kamp ekonomiku. Enti bħala persona mis-saxħa, ovvijament, għandek ħafna xtofri. Ijetta t-iġi jimpu tal-kampanja elettorali, ijetta t-kollok xilaqat ma' Dr. Semen Buzutti dwar kif s tas s-saħħa tista' tiġi improvjata? Ħafna. L-ewwel nett nixtieq ngħid kif fl-ewwel li aħna konna nintaqgħu niddiskutu ċerti affarijiet u ċerti ideat li kelli tiġa ħarġu fil-proposti li għamel. Hemm affarijiet oħra fuq il-pensjonanti fuq is-saħħa li jiena kontajtu studji fuqhom u l-idejat tiegħi għadhom ma ħarġux jifieri ma nafx il-Partit nazjonista se jaċċetta minnhom, ġifieri għad irid joħorġu dawna ma nafx se jaċċetta. Naturalment, irrit nara fil-proposti kif se jkunu. Jina nispera li fis fissaxa nispera li jkunem kambjamenti, ma kambjamenti naturalment biex aħna li nis u ma minn umma u jħiġu minn fej jħiġu, intu id-dritt li dawna jimmorru għant minn diridu umma, mux għak inti tritt ta' me xaħġa bċej għaxħaqek għaxa kħat bil-fors, nisparu tuqot t-istenda, u da ma jkollok id-dritt, tmur għant minn trit u l-gvern u għedek li inti tkun taf minn qabel li sejtik dak li l ribejt. Eġi fir l-gvern minn qabel jipublika kem sejati l-pazjent jek jazze li mux mkini għor mux li isptar għal dak li kun jixti jgħamil l-kura liħ, per eżempju. Jek għandu ftu l-gvern jgħajdu jina sentik mit euro għal jom il-pijgħamil inti. Mela jek minn jista imma jistenna iżid ċaħġa u jmur jamela, x'imkien ieħor u min ma jistax jamela l isplaj Fi is-saħħa il tibqa' b'xej xorta waħda, però dejjem issir iktar demokratika fis-sens li nsiru bħal l-Italja, mhux qed ngħid ġdida mhux jindi, ma dissi l-Italja, ssir Lussemburgu, issir Franza, issir il-Ġermanja, fil posti tal-Ewropa, aħna parti mill-Ewropa, is-sistema hija kollha hekk fejn il-pazjent għandu dritt imur għand min għandu imuru fejrit u fiex u meta u l-gvern it-tiħ somma li tkun tiġa determinata minn qabel. U għagħuħra ma nafx ċettata jgħadwar dwar għanki kif is il-saxħa il-nifisa. ħifiri proposti għamilt, ovvjament jina min l-kmant, min partijt sens fil-magna tal-partit, kaj minnis li naturalment jaraw xinu tajjeb, jom mux tajjeb għal biex huma jamlu proposti taħħom. Mela, ġowzi, għal-partit laburista u kol jgħat jiproponi diversi affarijiet għas fosthom binni ta' estensjoni tal-isptar, binni ta' sptar psikiatriku, health center fil-tramontana ta' Malta, Xinu ma l-kommenti tijak u dawna l-proposti? il l-kommenti ma sempli ċafna, daw l-proposti nan sema u ma erba snin. Un erba snin. Gven li jiftaħal li għame kollox ma la ma la jikon naraw xie ġebla fu, ġebla fu, daw l-proġetti kolla. Sissa u ma kolla narja. Ma sax kommenta ma xmana fu xej, la rajnijom, smajna bizbijom, pero ma Firi sissa, wedi, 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 kif dijem għamilna, għanna ħata tal Sfeta Malta. ħafna wedi, il-hotel tal-ġerma kif kien imkisser un farra, kumma sar xej, semmi di proġett wieħed li like sar so. <mules> ġowa il ta l-sfetta Malta, li da taj taħħeda se jolli l-level ta' eċin tal-ħajja daw Semmi li. Fil-fatti xta' t dwar il-kussjoni tal-Universita Amerikana, din taħseb li setkun ta' beneficju Lawnet l-istess, sissa krim, paroli, firri maħna naraw xej. Ma nafux ħat ma jafezat sej kif forma se tiħu universita Ma nafux kem sejġu studenti kollo xena, jera li għall istar ta' għawdex, għall iskola medika ta' għawdex sejġu 300 student right? fis sena fil-verita, laqqa sej, ċans gbid la li l-iskola xlaqqa sabu studenti biex jġu. Aparti li l-iskola għazem bnit, u supposti iġan bnit Tfiri paroli, kem trit. Insom l ewwel darba li t tissin xaħġa għal-pajis, għal-ġaw daw, kikum pajis kien deżert. Ġifiri ma dali jem, għax sabuħem, pero semmi li proġetti, jtnejli, semmulu, proġett wieħed bis li nistaw najdu li minnu il-nis fit-tul, Et jieħdu għet jihdu xaħġa minnu, jgħu minnu, fejnuma. Nħiġu s ussaw għal-kampanja elettorali per se. L-elezzjoni najtet kmini, uxek sena qabel ma, ma ma, ma kienet d-dju. Xtaħseb kienu raġunijiet għal-fejn il-Prim Ministru d ġedali li għajjat elezzjoni? Taħseb li kienem xie raġunijiet li forsi f'daw l-elezzjoniet li għet sigru dan l-axħar? Ne, raġunijiet għajna l-Prim Ministru l Il-raġuni kiena nafu dawna l-endrom skant li ħirġin u għet għara liħor, kull-jum t bomba, l-birax bomba atomika oħra, kull-jum hħirġin dawl dawl u minjiet allegazzjonijiet, legazzjoniet minjiet provi. Fili, bil-karti fuq il karti, -karti, -karti daw bil-miktub, ċviħat muħet jistħijaj, domet jorru għom il karti l verità Dawna li għet jidġi da għet jidber kull-jum, dat jam ħsara kbira lill ekonomija ta' Malta, dak li maħnix nirrealizzaw, Aħna li maħni xnera li il-ħsara kbira li qed t-sir għall-ekonomija ta' Malta. U tiġed bejna bejn u tantent nħossuwa li mux jien, il-Prim-Ministru stess, għabel maħal li se jgħamil l-elezzjoni, san għabel, ximdu kun se Tajjeb, għafna u għetjigwadan voti kif kienu għal-li sejġibu id-doppi ta' li ġabu darba l oħra voti. Ina kont nipqa' mek għal-li n voti immaġina jimmin kun ta' għajieb, kun zert għajieb, ma' miex ġenata bħal-li, l-elettorat. U kif kien li prim-ministru stess li għal, li tal-biznis u dak-klimu għazat, mux etnikde, Bid tal-biznis et jajdu li t daw i batu. prim-ministru ġara li dak li illum, għet jaffetwa l-biznis, jibda jibdan jizzed l-kommerċ, fi s kollu li na niftaħru bih tu da u laħħar erba snin, da, un-bil-Prim-Ministru s sess għalli li da beda in jizzed l-ujbati. U għal sess għal ma rix l-ekonomija ta' Malta, mela u s-sess, għax ujkollu figuri mill li u jikollu ħafna informazzjoni mill li kon naħna ta' u ra, l-situazzjoni tal futur mis-sabiħa, ta' s Allura sejjaħ l-elezzjoni, waħda biex ma jkollux iktar ma jitlifx iktar voti mir kien jitlef dak daw jagħmlu l-pols tagħhom u ma minn ġewwa tkun taf li l-affajt mhu miex jinsew. It-tieni ma setax jaqpa jitlef iktar voti u t-tielet kien se jkollu problemi kbar lokali fil-biżnis u t-tinsix li n-nies tal-kor tal-Unjoni Ewropea qalu huma stess li dak li għet jġri ġewwa pajjiżna qed jimbarazza lill-Ewropa, qed jinkonfondu lill-Ewropa, jagħmel ħażin lill-isem tal-Ewropa u issa kien il-partit tal-ħodor tal-Ewropa li għamlu mozzjoni urġenti biex jiddiskutu il-kriżi il-kriżi ta' Malta. Tifrieħa Malta għandna kriżi. U dik hija waħda mir-raġunijiet seri, ir-raġunijiet vera li jiena ħriġtaliha, jiena gburi Li kif jiena, Jose muskat, meta kelli għad kelli 21 sena. Ġirit, fil-veru sens tal-kelma, ġirit tu tħabat biex ġibna l-elezzjoni biex nkun min dawk li kolli sodisfazzjon li nara il-Malta ta' na s-sir indipendenti fl 1964 jiena kontem u kont u għed minnom, lum irritin kun gburi u koll li jiena nkun minn dawk li najtjien tajt semi biex innaddaf il-Kastilja. U neġġgħu npoġġu Malta fuq it-triq tas-sewwa. Grazzi Dr. Muscat. Wasalna fit mjum ta' l-intervista mal-Tabib Josie Muscat, kandidat nazzjonalista fuq it tini u fuq it-tielet distritt elettorali.